il-menu ġdid insomma ħajkun qed joffri varjetà n-nies li jażlu li jixtru l-ikel minn fuq l-ajruplan x'ħankunu qed naraw differenti mill-ikel li s'issa riservut fuq l-Air Malta. Ovvjament issa l-ewwel nies mhux ħadd jieħu lituk però ħadd tagħżel xi trid. Ħajkun hemm selezzjoni kif ikel jiserva kiesaħ u kif ikel jiserva sħun. Qed insemmu varjetà ta' 4 snacks vera, però rajna li nvarjaw kemm jista' jkun. Ġifieri ħajkun hemm għażliet li huma tajbin għall-vegan, ħajkun hemm għażliet anke veġetarjani normali, jkun hemm il-laħmijiet bil-laħam, ġifieri soluzzjoni qiegħda hemmhekk. Rajna wkoll li kemm jista' jkun varjajna la volja fuq erba' reġuni li jkunu eżempju għandna rep, għandna ħobs li jaraj, għandna ġabatta, għandna brioche, ġifieri ix-xelta hija pjuttost avolja limitata, però hemm ftit minn kollox. Nemmel il-gosti ħanoqtu ta' kulħadd iva.